Il-ħolm kollu ta' tfal bħala parti mill-proġett tal-Aġenzija Appoġġ Children's Dreams ġie mwettaq. Il-kampanja Children's Dreams għandha lan li tassigura li ħadd ma jibqa' mingħajr ir-rigal li kull tifel u tifla jkun qed jistenna fil-miliet. Kollox se jkunu twettqu 1888 ħolma ta' tfal b'din l-aħbar mill-isbaħ tingħata waqt Net Live minn Remenda Grek. Dan wara biss ġimgħa mit-tnedija tal-proġett. Proġett ilu propju ġimgħa, ġifieri l-ħamis tal-ġimgħa l-oħra illonċjajna l-proġett Children Dreams. Kif qed tajjeb inti din hija s-sitt edizzjoni ta' dan il-proġett, bdejna 6 snin ilu b'100 ħolma. U matul is-snin hija proġett li nistgħu ngħidu dejjem kiber, dejjem kellna l-entużjażmu tan-nies illi jipparteċipaw ħafna f'din l-inizjattiva u din is-sena għas-sitt edizzjoni tagħha kellna propju 1888 ħolma. Remenda spjegat is-sistema kif taħdem eżatt u kif jiġu mwettqa dawn ix-xewqiet. L-Aġenzija Appoġġ issegwi ħafna tfal u ħafna sitwazzjonijiet u familji differenti matul is-sena kollha. Għandna l fuq minn 50 servizz partikolari u allura niġu f'kuntatt ma' ħafna sitwazzjonijiet. Fost dawn is-sitwazzjonijiet hemm persentaġġ żgħir imma huwa reali ta' tfal illi qegħdin jgħixu f'sitwazzjoni diffiċli u li allura mingħajr l-għajnuna u mingħajr il-kontribut tal-pubbliku ġenerali ma kienx ħajkollhom il-ħolma tal-miliet imwettqa. U allura dawn it-tfal aħna matul il-ħidma tagħna magħhom matul is-sena insaqsuhom inti x'tixtieq meta jasal il-miliet, inti x'tixtieq illi jkollok. Kompli tfaħħar il-ġenerożità tal-Maltin quddiem sitwazzjonijiet bħal dawn.